Bonġu tfal, għandna storja oħra llum. Kif qegħdin taraw għandi ktieb naqra kbir mhux ħażin f'idejja u Julia Lynn u Adrienne għandhom xi ħaġa li preparaw għal din l-istorja. Julia Lynn, xi preparajt ilna inti? Xadina. Għandha maskla ta' xadina. Qegħdin taraw xadina x'imkien hawnhekk intom? Iva, naħseb ħajkollna xi storja li tirrigwardja xadina. Tajjeb. U inti xi preparajt ilna Adrienne? Serb, għanda serb. Qegħdin naraw xi serb hawnhekk? Le. Tajt għandna serb fl-istorja imma naħseb la Adrienne għamlet ilna maskla ta' serb sinjal li is-serb jidħol x'imkien x'taħsbu. Tajjeb, aħna hawnhekk ovvjament illum ma kellniex iċ-ċans noqogħdu nagħmlu l-maskra magħkom, però jekk tkunu tridu tagħmlu maskla bħal ta' Julia Lynn u Adrienne huwa faċli ħafna fuq l-internet issibu ħafna maskli differenti. Tajjeb, mela, ħanħarġu daqsxejn lejn il-faċċata tal-ktieb. X'għedna diġà għedna xi ħaġa li qegħdin naraw, il-min qed naraw xadina u x'inhi tagħmel din ix-xadina? Tinħaseb. Mela qed tagħmel xi ħaġa tajba jew xi ħaġa ħażina? Xi ħaġa tajba. Xi ħaġa tajba, x'qiegħda tinħaseb. U kif taħsbu li hi ferħana jew le? X'qiegħda tagħmel qiegħda? Qiegħda titħaq għandha tbissima kbira, tbissima kbira. U għaw x'qed naraw dan il-blu kollu għaw isfel. Jew ħafna bżieżaq tas-sapun jisamux. Jew tal-ilma, iva. L-ilma bis-sapun, xemm l-ilma bis-sapun. U hawnhekk bitri kbar għandna l-isem tal-ktieb. X'ismu l-ktieb? Pinu, jżomm ruhu nadif. Min taħsbu li hu Pinu? Ix-xadin tajt jismu Pinu. Issa naraw, veru hawnhekk qed iżomm ruhu nadif. Qiegħed fl-ewwel stampa. Tajjeb, mela dak huwa t-titlu tal-ktieb. Pinu iżomm ruhu nadif. Hawn isfel għandna 3 ismijiet. Marika Vella Montebello, Charmaine Bartolo u Elaine Camilleri. Dawn huma l-awturi u l-illustraturi ta' dan il-ktieb. Kif nagħmel dejjem qabel ma nibda l-ktieb jiena ħandawwar il-ktieb fuq wara biex bekk inkun nista' naqra il-ħarsetta. Din l-istorja hija kontinwazzjoni tal-istorja. Żaqqinu jażel xi jikol li aħna qrajna wkoll, rajnieh. F'dan il-ktieb ser niltaqgħu ma' Pinu li kien xadin dejjem waħdu għax ma kellux ħbieb. Għaliex Pinu qatt m'għamel ħbieb? Żaqqinu s-serb u Belinda l-kokka għenu lil Pinu jibdel ħajtu u jagħmel ħbieb mal-annimali tal-foresta. U hemmhekk rajna il-ħarsetta. Għandu problema hawnhekk skont il-ħarsetta Pinu. X'problema għandu? Għax ħadd ma huwa ħbieb tiegħu. M'għandux ħbieb iva. Ħadd ma jħobbu. Kif tħossukom intkom kieku ma jkollkomx ħbieb u ħadd ma jħobbkom? Imdejqin hux mhix xi ħaġa sabiħa. Ejja ħanaraw daqsxejn mela għaliex da Pinu huwa bla ħbieb. Mela, Julia Lynn u Adrienne illum ħajużaw il-maskli tagħhom stess. Ara min qed nerġgħu naraw. Għandna dan is-serb bħal m'għandha Adrienne, mela fil-faċċata ma rajniex, immissa mill-ewwel qegħdin narawh mill-ewwel paġna. Wieħed mill-annimali tal-ġungla kien serb sabiħ u b'saħħtu ħafna. Dan is-serb kien jismu Żaqqinu. Fl-istorja l-oħra jekk tiftakru tajjeb ma kienx jismu Żaqqinu imma naħseb jiena għall-istess serb qegħdin nirreferu. Kif jidher hawnhekk Żaqqinu x'jidrilkom? Ferħan, ara xi tbissima u x'naqas snin sbieħ qed jorina, Fejn qiegħed hemmhekk Żaqqinu? Fil-ġungla? Għandna sema sabiħa blux. Ekku, tkompli
minn din naħa, ma ċara ħafna. Saqinu, mhux minn dejjem kien b'saħħtu, sar b'saħħtu meta ltaqa' mas-Saħħara Belinda. Din enitu sabiex iżomm dieta bilanċjata, jagħmel eżerċizzju kuljum u jżomm ruħu nadif. Is-Serb kien jagħmel minn kollox biex jgħin lill-annimali tal-ġungla biex bħalu jgħixu tajjeb u b'saħħithom. Issa aħna nafu diġà illi Piżu, għax hekk konna nafuh fl-istorja l-oħra, mhux minn dejjem kien jgħix ħajja b'saħħitha. Imissa hawnhekk bidel ħajtu u issa li bidel ħajtu huwa qed jgħin lil ħaddieħor. Hawnhekk kif qegħdin taraw għandna 3 kaxxi u kollha fihom affarijiet differenti. Fl-ewwel kaxxa hawnhekk x'qegħdin naraw? Ikel. Dan huwa ikel tajjeb għas-saħħa taħsbu jew le? Tajjeb għas-saħħa mela għandna niklu ħafna minnu dan. Jekk jista' jkun iva għandna nażlu minn dan l-ikel, tix naraw daqsxejn x'għandna. Mandolina jew larinġa, tuffieħa, banana, mela hawnhekk għandna l-frott, il-frott tajjeb. Hawnhekk għandna biċċa laħam tajjeb ukoll. Hawnhekk uta, għandna daqsxejn laħam uħud mela tajjeb li niklu minnu u hawnhekk għandna ftit. Għandna l-karrotti, it-tadam, hawnhekk għandna basla, forsi ma tantx tinftija, mela hawnhekk għandna l-ħaxix, mela għandna frott ħaxix, jew piżelli forsi. Mela dawn l-ikel jagħmlu dieta bilanċjata, għalhekk għandna niklu minn dan l-ikel kemm jista' jkun. Fit-tieni kaxxa x'qegħdin naraw hawnhekk, x'qegħdin naraw? Qed jilgħab bil-ballun. Tajjeb illi nagħmlu ftit eżerċizzju. Iva, tajjeb illi niċċaqilqu tajjeb. U issa sar jagħmel ħafna eżerċizzju mela issa jista' jagħti lezzjoni lil ħaddieħor għaliex huwa bidel ħajtu. U hawn isfel x'qegħdin naraw? U dik hija xi ħaġa tajba. Iva li nżommu l-indafa tagħna u mhux tagħna biss, ma hija xi ħaġa tajba. Jaħsel snienu kuljum. Araw kemm qed jagħmel affarijiet tajbin is-Serb issa u dan li jaf jagħmelu ħajjipprova jgħaddih lil ħaddieħor. Tajjeb. X'għandna hawnhekk? Ħafna annimali, daw fejn insibuhom daw l-annimali? Fil-ġungla, annimali kbar ħafna. Mela aħna naraw daqsxejn x'għandna. Għandna tigra, għandna ċerva, ġiraffa, il-jun, u hawnhekk reġa' għandna s-serb u x-xadina tal-istorja tagħna. Bħalma kien jagħmel spiss, Zaqqinu s-serb ta' qalb tajba, laqqa xi annimali tal-ġungla taħt is-siġra tal-banana. Il-frotta ta' min il-favorita din il-banana? Tax-xadin, ix-xadini magħrufin li jħobbu jieklu ħafna l-banana, mela s-siġra favorita tiegħu din. Hemmhekk ġabarhom Zaqqinu. Is-serb beda jkellimhom fuq ikel sustanzjuż li għandhom jieklu kif ukoll l-indafa personali. Araw daqsxejn, Zaqqinu hawnhekk qed jipprova jgħallimhom lill-annimali l-oħra tal-ġungla minn dak li tgħallem hu qed jgħaddih lil ħaddieħor. Ma setax jonqos ukoll li Zaqqinu jgħallimhom l-istorja ta' kif kien inbidel huwa stess. Huwa kien spiss jagħmlilhom kuraġġ biex jagħmlu bħalu. Qed jagħmel xi ħaġa sabiħa hawnhekk Zaqqinu. Iva għax qed jgħallimhom mill-esperjenza tiegħu stess. Fuq kif qisu għalliem hawnhekk vera, qed ikun qisu għalliem ġabar lill-annimali biex bekk ikun jista' jgħallimhom dak li huwa tgħallem ukoll mill-esperjenza personali tiegħu.
qegħdin jitkellmu hawnhekk l-annimali tagħna, ħa naraw daqsxejn x'inhuma jgħidu. Fuq is-siġra tal-banana kien hemm min taħsbu li kien hemm? Pinu x-xadin fuq is-siġra favorita tiegħu mela. Meta Pinu beda jiċċaqlaq, ħarġet rieħa tinten minnu. Pif, pif, bdew jgħidu l-annimali, x'rieħa tinten hawn. Min fejn taħsbu li ġejja din ir-rieħa tinten? Mix-xadin tajt, mingħand Pinu ġejja r-rieħa. Taħseb dik ir-raġuni ħana nkomplu naqraw mela. Il-ġiraffa bdiet gerger, ma nistax nissapporti f'din ir-rieħa. Għandek raġun, qabel ma bħal il-junfant. Jien se jħossni ħażin, qalet it-tigra. L-annimali kollha selqu l-bogħod mis-siġra tal-banana. Baqgħu hemmhekk allura. Le, iddejqu ma ridux joqogħdu fejn hemm rieħa tinten dawn hux vera. Intom kieku tridu toqogħdu fejn ikun hemm rieħa tinten, le u x'inwarbu. U min spiċċa waħdu allura? Pinu x-xadin spiċċa waħdu għax ħadd ma rid joqgħod ħdejh. Narawh, għandu kumpanija miegħu hawnhekk? Le, waħdu qiegħed. Ekku, qiegħed iktar fil-boti. Pinu x-xadin spiss kien jisma' kummenti bħal dawn. Mela din kienet l-ewwel darba li bdew ixxommuh jinten. Le, għax spiss kien jisma' daw it-tip ta' kummenti kien imdorri jismagħhom. Ħadd mill-annimali ma rrid joqgħod ħdejh. Tajt għaliex? Intom tafu għaliex? Għax huwa maħmux u ħadd ma rrid joqgħod ħdejh. Ittuhom raġun intom li ma jridux joqogħdu ħdejh. Anka jiena. Aktar annimali hawnhekk, għandna aktar annimali. Hawnhekk qed narah jitbissem jiena l-Pinu, għaliex qed jitbissem Pinu tajt. Ġo xi xqiegħed hemmhekk? Fit-tajn. Mela fit-tajn jitnaddaf. Ħobb jaqbeż fit-tajn da, ħobb jitħammeġ. Pinu kien xadin għażin. Ma tantx kien iħobb jinħasel. L-ilma ma tantx kien ħabib tiegħu. Kien jilgħab waħdu fil-ħmieġ u t-tajn tal-ġungla. Il-ħmieġ hekk iġibu id-dubbien. Ħadd mill-annimali ma rridx jilgħab miegħu. Xtaq kieku imqal ikollu ħabib wieħed biss. Imma x'seta' jagħmel? Għandkom xi idea intom x'jista' jagħmel biex għalmenu jkollu ħabib wieħed? Il-żaqqinu tajt? U jagħmel ħbib ma' żaqqinu? Il-żaqqinu jgħidlu biex Jimmy, kokka ħalli jagħmel affarijiet sew, meta l-annimali jkunu ħabib tiegħu. Jieħu naqra pariri sewja mingħand żaqqinu u l-kokka. Il-ħabib tiegħu. Ejja ħa naraw mela, jekk hux hekk ħajamel. Hawnhuna ż-żewġ karattri tagħna prinċipali. Żaqqinu kien jinkwieta meta kien jara li l-Pinu jilgħab waħdu. Kien jiftakar kif kien iħossu hu meta ħadd ma rid jilgħab miegħu. Dak hekk kien jiġrilu wkoll jekk tiftakru, kulħadd kien iwarbu. Imma issa
li l-affarijiet inbidlu għandu ħafna ħbieb, allura jista' forsi Pinu jitgħallem xi ħaġa minn Zaqqinu. Pinu, għandna bżonn nitkellmu ftit jienu int. Taħsbu li Pinu ħajkun irid ikellmu lil Zaqqinu. Għalhekk Zaqqinu ddeċieda li jgħin lil Pinu. Beda biex fetaħ qalbu miegħu. Tafu x'jiġifieri meta tiftaħ qalbek ma' xi ħadd. Iddeċida mela Zaqqinu li jirrakkontalu ftit minn xi xkien għadda jgħidlu l-esperjenzi tiegħu. Mela b'hekk beda Zaqqinu billi jgħidlu u minn xi xkien għadda fil-passat ħalli b'hekk Pinu jkun jista' jitgħallem minn din l-esperjenza reali ta' Zaqqinu. Reġanna 3 stampi hawnhekk. Il-min qed naraw iżjed din l-istampa. Għandna lil-kokka niftakru x'jisimha din il-kokka. Belinda. Il-kokka Belinda. Dejjem għandna xi kokka intelligenti fl-istejjer u x'ilħobb ikollna kokka. Zaqqinu ħali l-Pinu, anti s-saħħara Belinda. Imlietlu l-banju tal-kastell bil-misħum. U ħaslitu ħasla kif imiss. Li ma stampet naraw lil dan Pinu jinħasel. Fit-tieni waħda raw ġol banju. Fin-nofs iva qed jinorok orka tajba, Ekku għaraw mela, kif qed tgħidilna Audrien? Hawnhekk jidher maħmud ċaraw, x'għandu jdur miegħu infatti jara. Dubbini dur miegħu għax huwa maħmud. Ekku, mela għandna l-proċess wara xulxin minn maħmud. Wara li nħasel sar nadif, araw differenza. U sar b'saħħtu, ejja ħanħarsu naqra lejn l-espressjoni ta' wiċċu. Meta kien maħmud, kif kien? Imdejja, immissa hawnhekk li hu nadif. Kif qed taraw intom? Ferħan u għandu biex ikun ferħan issa illi huwa nadif. Lanqas seta' jarfu Zaqqinu x'kien ħareġ mill-kamra tal-banju għaliex taħsbu marfux. Għax kien nadif u kien ilu naħseb naqra mhux ħażin ma jarah nadif hekk. Kien sar xadin nadif u gustus. Kien fi ħaxqa, kienet jieħu pjaċir iħares lejh, kulħadd kien jieħu pjaċir issa iħares lejh. Uruna l-maskli issa waqt li ta' ilbu, issa, dawwa. Għandna karattru ieħor hawnhekk. Da min taħsbu li hu? Dentist, dal-ors. Ejja ħanaraw daqsxejn. Issa ħara l-mitu wkoll. Kif jaħsel sninu sewwa? Isser ħadu għand id-dentist. Huwa sablu xi snien imħassrin. Kien jieħu ħsiebhom mela snienu dan? Le, u bekk tħassrulu snienu għax ma kienx qed jieħu ħsieb tiegħu innifsu. Għalhekk id-dentist qallu biex jieħu ħsiebhom jiekol inqas ħelu kif ukoll jaħsel snienu malli jqum u qabel ma jorqod. Mela, ejja ħanaraw daqsxejn. L-ors taħt 3 pariri. 3 pariri l-ors dentist, 3 pariri importanti li ma huma ejja nerġgħu niftakruhom ftit. Mela, l-ewwel x'irid jagħmel? Irid jieħu ħsiebhom, mela rridu nibdew minn hemm. U biex tieħu ħsiebhom xi trid tagħmel? Taħsilhom u meta ħanaħsluhom? Meta jqum u meta jorqod. Mela naħsluhom tal-inqas darbtejn f'kuljum, filgħodu u filgħaxija. U biex jibqgħulna b'saħħithom x'irridu nagħmlu wkoll? Nieħdu ħsiebhom billi niklu l-ħelu imma. Le, biex
tkun niklu, nieħdu dieta bilanċjata. X'aħna kellna stampi kena f'modin. Ekku. Issa narawhom, mela hemmhekk id-dentist qed itih naqra pariri sewja. Taħsbu illi da Pinu ħajobdihom dawn il-pariri? Nisperaw għal-ġid tiegħu hux. Ħalli jkollu ħbieb. Nadif jew. Ek jidher hux qed jidher ferħan u nadif, il-leqqija tant kemm hu nadif. Pinu ddeċieda li jibdel l-istil tal-ħajja li kien qed jgħix. Beda jinħasel kuljum fix-xmara tal-ġungla bis-sapun tal-frawli li tagħtu s-Sahara Belinda. Mela baqa' jinħasel fit-tajn. Le, bit-tajn ma jista' joħroġ nadif. Mela biex kienet jinħasel issa? Bil-limmu bis-sapun tal-frawli. Għandu sapuna tal-frawli, u qed jinħasel bihom biex bekk ikun nadif. Beda jgħix ta' xadin nadif u b'saħħtu. L-annimali ma damux ma nnutaw id-differenza f'Pinu. Mela kulħadd seta' jara illi Pinu issa bidel ħajtu u sar xadin nadif u x'vera. Bidel ħajtu u kulħadd induna. Araw daqsxejn min għandna hawnhekk. L-annimali kollha tal-ġungla flimkien ma' Pinu. Hemmhekk qegħdin. Taħsbu li l-annimali tal-ġungla hawnhekk qegħdin il-bogħod minn Pinu qegħdin iżommu l-bogħod. Araw qiegħed f'nofshom issa. Issa nadif, issa m'għadux maħmuġ, sar nadif. L-annimali ma baqgħux iwarbuh lil Pinu, bdew iħalluh jilgħab magħhom fil-logħob li organizzaw. Pinu sar ħabib ta' kulħadd. Sar xi ħaġa sabiħa mela hux bidel ħajtu għat-tajjeb hux vera. U waraw x'taqgħod bis-sima għandu issa Pinu x-xadin, U fl-aħħar naqra raw se jgħidulna, Pinu baqa' jżomm ruħu nadif u b'saħħtu. Qatt ma nesa dak li kienu għalmuh is-Sahara Belinda u żaqqinu s-serb. Mela dan għamel ftit żmien biss jieħu ħsieb tiegħu innifsu jew baqa' għal dejjem jieħu ħsieb tiegħu innifsu. Ħada t-talima mela bħal żaqqinu illi bidel ħajtu darba għal dejjem. Pinu x-xadin l-istess bidel ħajtu u bekk issa sar xadin nadif u li għandu il-ħbieb. U ħajartina parir sewi hawnhekk. L-indafa nofs is-saħħa fejn ikun hemm il-ħmieġ, ikun hemm il-mart. Naqblu li fejn ikun hemm il-ħmieġ ikun hemm il-mart. Mela nżommu di f'moħħna u nżommu dejjem l-indafa tagħna u tal-madwar tagħna wkoll. Tajjeb. Issa tfal, aħna llum għandna logħba għalikom, għamlu l-maskli hawnhekk, tajjeb. U nistennewkom tkomplu tilagħbu magħna, tajjeb, araw daqsxejn se nagħmlu. Mela. Jiena hawnhekk għandi dawn is-set ta' cards qed inżommhom rashom l-isfel ħalli jiena ma jkunux jafu Ġulja Lynn u Adrian xaw fihom u ħanatihom waħda jew ħajażlu waħda huma minnhom tajjeb. Issa huma jridu jaraw x'fiha din l-istampa imbagħad huma se jdendluha fil-post it-tajjeb. Issa, il-post it-tajjeb ħajkun juri naħa tal-indafa u naħa tal-affarijiet maħmuġin. Tajjeb, nibdew mela ħanaraw daqsxejn fejn se jibdew iwaħħlu dawn il-cards. Tibdinti? Għażlinna waħda li ma tkun, hemmx għalfejn toqgħod tarruhom, għażel waħda li ma tkun. Mela, orijilna wejdilna daqsxejn x'għandek hemmhekk.
X'inhi tagħmel dik il-mara? Tinnaddaf il-kwejji. Qiegħda taħsel il-ħwejjeġ u din il-ħaġa hija ħaġa ta' indafa jew ħaġa ta' ħmieġ? Ta' indafa, mela Adrian, fejn ħadd waħħalilna din? Ma naddaf. Tajjeb ħafna, hu waħda m'hemmx għalfejn tieħu kollox. Tajjeb ħafna mela hemmhekk Adrian fin-naħa tat-tajjeb erġa' poġġi naqgħod il-qiegħda. Fin-naħa tat-tajjeb poġġitilna din is-sinjura illi qiegħda taħsel il-ħwejjeġ qegħdin naraw oġġett ta' indafa. Tajjeb, sa dan it-tant, hemm lilna oħra Adrian, issa mbagħad Ġulja li tkun tista' tkompli magħna wkoll, għażel oħra. X'qegħdin naraw hemmhekk? X'inhi tagħmel dik it-tifla? Orijilna. Tinħassib snin. Qiegħda taħsel sniena u dik. Ġajna xi ħaġa ta' indafa, xi ħaġa li għandna nagħmlu, jew le? Naddafa. Ta' indafa, mela Adrian, fejn ħaterġa' twaħħalilna dik? Ma naddaf. Man-notfa, mal-indafa. Brava. Ġulja Len ħadd tkompli magħna. Poġġi. X'għandek hemmhekk? Qed naddaf. X'inhi tagħmel dik it-tifla? Qiegħda tiknes. Mela hemmhekk l-istess x'għandna oġġett ta' indafa jew oġġett ta' ħmieġ? Nġetta naddaf. Indafa qiegħda tagħmel tajjeb ħafna dik it-tifla. Brava, mela hemmhekk għandna dik it-tifla li qiegħda tiknes. Għażlilna oħra. X'qed naraw hemmhekk? Orijilhom l-istampa. Qed jaħslu l-platti, hija xi ħaġa tajba li jkollok il-platti notfa. Tajjeb, mela ara daqsxejn fejn ħadd twaħħalha Adrian f'idejk. Ma tajbin, mal-affarijiet tal-indafa. Dawwara bil-kontra Adrian, dawwara. Brava, sissanna ħafna u x'tandafa. Ejja ħanaraw daqsxejn x'għandna iżjed. Hemm x'għandna orijilhom. Maħmud. Għaliex mar jagħmel dak? Ma fittajna. Mar fit-tajne, bħalma kien jagħmel Pinu. Mela hemmhekk x'għandna indafa jew ħmieġ? Miex. Mela ara fejn ħadd twaħħalilna dik. Tajjeb, nagħmlu oħra. X'għandna hemmhekk? Wazza maħmud. Għandna karozza oħra maħmuġa, biex inhi maħmuġa dik tajt. Bittaj. Bit-tajn Isa, mela fejn ħadd toħodha fl-indafa jew fil-ħmieġ? Bittaj. Iva, dur daqsxejn Adri. Dan għandu. Iva, dur daqsxejn bil-kontra, dur. Brava. Waħħalilna. Brava. Kombinazzjoni mela Adrian għadha kemm waħlitilna karozza maħmuġa. U Ġulja li nissa għandha karozza nadifa. Għaliex nadifa dik il-karozza x'inhi tagħmel bħalissa? Qiegħda tinħassel dik il-karozza, karozza nadifa kollha sapun u qiegħda titbissem ukoll. Hemmhekk x'għandna, x'inhi tagħmel dik it-tifla? Tinnaddaf. Qiegħda
qiegħda tiġbor l-iskart u qiegħda tiġbru qiegħda titfgħu bla-doġġ ġolli ma barmi ġolli ma landa jfettli la. Le, hux qiegħda tirriċikla mela qiegħda tagħmel oġġett tajjeb jew oġġett ħażin. Qiegħda tagħmel oġġett tajjeb mela qiegħda tarmi l-affarijiet l-iskart tagħha u tirriċiklah mhux talli qed tagħmel mela qed iżomm l-indafa talli qed tirriċikla wkoll. Bravi. Qiegħda taħsel idea dik it-tifla jew mara, allura tiżomm l-indafa jew qed tagħmel oġġett li jiġib iktar ħmieġ. Indafa u bħalissa b'mod speċjali iktar għandna naħslu jdejna. Qed naraw. Tifel u x'għamel dak tifel x'għamel? Bil-lipstick u biex iktar isfel x'hawn. Poli xaraw ħammeġ il-ħwejjeġ, kisser il-vażun, ħwejjeġ ħerġin minn ġol kxaxen, il-kxaxen kollha miftuħin. Mela hemmhekk x'għandna, oġġett nadif jew oġġett maħmuġ. Maħmuġ, mela ara daqsxejn fejn ħadd tagħmel odri hemm f'idejk. Dur bil-kontra, hekk brava. Ma ġara xejn. Għażel waħda. Mela, x'għandna hemmhekk orijilna ftit. Qed jaħsel il-ħġieġ dak ir-raġel mela x'qed jagħmel qed iżomm l-indafa jew le? Mela ara daqsxejn fejn ħadd tagħmilha. Żvien, għażilna waħda. Qed naraw hawnhekk. X'qed jagħmel dak ir-raġel? Qed jaħsel l-art u biex qed jaħsel l-art? Bil-ilma mela qed iżomm in-nadif jew qed iħammer? Nadif imma jagħmel is-sapun. Jista' jkun iva, mela fejn ħadd tagħmilha dik? Kien naħmuġ l-ewwel, u mbagħad qed jitnaddaf. U issa qed jiġi nadif iva, qed jiġi nadif. Hemmhekk x'għandna hemmhekk? X'fejn qed naraw hemmhekk x'qed naraw? Il-kamra tat-tifla. Kamra tat-tifla u x'fiha dik il-kamra x'waħda din? Ħafna affarijiet mal-art. Anka jikellem mal-art u xikellu xorb x'waħda din? U ħobsu minn kollox, il-mama x'taħsbu li qiegħda tgħid il-mama. Ma uħniex, mela fejn waħluha. Ma dik in-naħa tal-affarijiet li jġibu l-ħmieġ. Bravi. X'għandna hemmhekk? Baħar maħmud. U ramel maħmud. U r-ramel xem fuq ir-ramel xem? Ħafna ħmieġ. Ħafna ħmieġ, xi ħadd irresponsabbli jara poġġa il-boros tal-iskart fuq il-bajja, u tiħammeġ il-bajja. Tjagħmel xi ħaġa tajba jew xi ħaġa ħażina mela, Adrian. Mela isma' naqra hawnhekk, aħsibha ftit terġa'. X'għandek f'idejk dik l-oħra? Brava, waħħalilna. Dur bil-kontra, ta'? Qed naraw ambjent maħmuġ, ġara baħar maħmuġ, ramel maħmuġ, għax xi ħadd ħalla l-iskart warajh.
hemmhekk? Ideja maħmuġin. Bit-ġerms. U għandha ħafna ġerms ukoll. Xi ħaġa li bħalissa żgur li m'għandniex nagħmlu ikollna jdejna maħmuġin. Għax iġib il-mart il-ħmieġ. Urina ftit hemmhekk x'għandna issa. X'għandna hemmhekk? Għandna l-għanda taż-żibel. Maħmuġu maraj, maħmuġ u ġrieden jgħatiju. Għax il-ħmieġ iġib il-ġrieden ukoll, araw hemm l-iskart mutluq mal-art, għas irriċiklaw hemmhekk, għas irriċiklaw. Dur bil-kontra, Adrien, dur bil-kontra. Dil-waqt naslu ta' ma fadlinniex ħafna. Sena maħmuġin. Għanna tifelet jurina sninu u sninu xej ma jidru notfa, xej. Jistgħu jitħassrulu ux. Fatinu. Eżatt, Pinu infatti kellu ħafna snin imħassrin meta marant id-dentist induna kemm kienet jagħmel ħażin. X'qed naraw? Tifel. Għandna raġel illi Jħassilu sninu maħmuġ. Ma bħat jħassilu. mela x'qed jagħmel imma qed iżomm l-indafa jew le? Qed iżomm l-indafa għaliex qiegħed jinħasel dak ir-raġel bis-sabun fejn ħanamlu għamela. Tajjeb. Qed naraw Ġulja lil hemmhekk. Wara ftit ħanarawha. Uħuta din. Niemutu. Ekku, għandna ħafna duħħan, ara ħireġ miċ-ċmieni, għandna probabbilment żjud ħireġ għal ġol ilma, jew il-baħar x'inhuwa dak. Għandna ambjent nadif jew maħmuġ allura. Għandna ambjent maħmuġ u li jkompli jġib il-mart mela. U għandna l-aħħar waħda f'idejk. X'għandna fiha din? X'għandna imma x'għandna? Ħafna? Għandna ħafna platti maħmuġin. Mela fejn ħanamluha dik man-naħa tal-indafa jew man-naħa tal-ħmieġ? Man-naħa tal-ħmieġ tajjeb ħafna. Bravi, mela hekk irnexxielna inqasmu il-kards kollha. Mela ħanejdilkom daqsxejn. Ġulja l-innu Adrien, morru f'ġemp kull wieħed, ħalli terġgħu tispjegawna daqsxejn. Xrajna f'kull naħa, mela diħan tellaħ hawnhekk jiena. Ħalli nkunu qrib xulxin, mur din in-naħa Ġulja lin inti, mur dik in-naħa. Ħantella din hawn jiena, u Adrien, inti jgħid daqsxejn din in-naħa, ħaterġgħu tgħidulna fuq. X'kien hawn u x'ma kienx hawn, min se jibda? Tibda inti Ġulja lejn, mela spjegana ngħidilna inti għandek in-naħa ta' xiex. Tal-indafa jgħidilna naqra. Il-mara qiegħda taħsel il-ħwejjeġ, tifla naddaf sniena, tifla din nasbu l-pratti, din qiegħda tarmi xkajta, il-raġel jitnaddaf mal-art. Jaħsel l-art, iva. Dat jinħasel. Dat jaħsel it-twieqi. Fil-mara taħsel id-dejja. Tilkarezza nadifa. U tifla qiegħda tiknes. Mela hawnhekk x'kellna n-naħa ta' Ġulja lejn affarijiet tajbin jew affarijiet ħżiena? Tajbin. Tajbin ta' indafa mela għandna nagħmlu bħal dawn aħna, bħal din in-naħa. Imma sfortunatament insibu bħal dawn l-affarijiet tan-naħa ta' Adrien, issa ejdilna daqsxejn Adrien. Bit-tajn, qatt jaqbes fit-tajn tajjeb.
Iva, għandha l-kamra mqalba, Għadin, għatma tiħasser, di għabin ġim. Għandha l-ġerms, ma jli għandha l-ħmiċ. Għadin għanda 5 ma' sninu. Daw il-ħut għedin jimutu. Brava, l-ħut għedin jimutu minħabba l-ħmiċ. Tan-nies, għal-mawnek għu id-dalbi, l-ħmiċ ma jgħajtu għedin għedin jiġu. U għawnek, dejjem għacċa, laħam ġebet tajn fajdi. U dan maħmud bil-lipstick. Lipstick u bil-nail polish u waqqa l-vazun u għamel ħafna ħmiċ. U għannek, il-baħar għamil maħmud. U daw il-platti maħmudin. Tajjeb, mela ħna x'għandna nagħmlu? Għandna nagħmlu bħal din in-naħa li għadha kemm kelmitna fuqha Audrey, jew bħal din in-naħa li kelmitna fuqha Ġulja Lynn. Bannaħa l-oħra. Għaw huma l-affarijiet tal-indafa. Tajjeb ħafna. Nispera li ħadtu gost tilagħbu din il-logħba magħna, naqsmu l-affarijiet tan-dafa u mhux. Tistgħu tkomplu tagħmluha bejnietkom, issibu ħafna stampi anke minn fuq l-internet u tagħmlu bħalna taqsmuhom it-tajjeb u l-ħażin. Tajjeb, issa aħna kif nagħmlu dejjem wasalna biex nagħlqu. U ħanagħlqu bħalma nagħlqu dejjem. Mela, 3, 2, 1. Nerġgħu niltaqgħu. Saħħa. Ciao, ciao. Nisimaw storja oħra. Ciao, ciao. Nisimaw storja oħra.